Il-kap tal-Oppożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li kull ġimgħa qed tkun iddominata minn dak li ddeskriva bħala deċiżjonijiet ħżiena li qed jieħu l-Prim Ministru. F'konferenza tal-aħbarijiet fid-Dar Ċentrali, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li minkejja l-ikbar serqa ta' droga mill-barracks tal-Forzi Armati f'Ħalsafi, il-Prim Ministru xorta u sodisfatt bl-aġir tal-Ministru Byron Camilleri u għalhekk ma jridx ineħħih. Irrimarka li meta l-Prim Ministru ma ċċettax ir-riżenja tal-Ministru Camilleri, refa' fuqu u qabel ma' deċiżjonijiet ħżina tal-Ministru Camilleri. Dr. Grech qal li biex il-Ministri ma jattakkawx lill-Prim Ministru dwar din id-deċiżjoni mar il-Kabinett u skont rabtilhom idejhom billi rridhom jappoġġjaw id-deċiżjoni tiegħu. Skont il-Kap Nazzjonalista, deċiżjoni ħażina oħra tal-Gvern din il-ġimgħa kienet li qed jintbagħat messaġġ li min jaħdem mal-Gvern u ma jieħux permess biex jitkellem fil-midja ibagħti l-konsegwenzi. Fisser dan in-nuqqas bħala attakk fuq il-libertà tal-espressjoni. Dr. Grech qal li l-Prim Ministru tikompli jwebbes rasu u skontu irid ineħħi dritt taċ-ċittadin li jitlob li tinfetaħ inkjesta maġisterjali fosthom meta jkun hemm abbużi minn Ministri tal-Gvern. Il-menta li l-Gvern mhux jippjana fit-tul fosthom fil-qasam tas-saħħa u trasport. Il-Kap Nazzjonalista qal li kwistjoni oħra li ma jridx indirizza l-Gvern il-għoli tal-ħajja. Iddeskriva lil Prim Ministru bħala dajjef għax qal li qed imexxi gvern li ejja imexxi lil pajjiż u issa jrid isalva lilu nnifsu. Dr. Grech qal li l-poplu qed jibgħat messaġġ li jrid il-bidla għax hu onest, biżel u jrid jimxi l-qudiem. Ikkummenta li l-Gvern ittradixxa l-fiduċja li ngħata mill-poplu għax qal li wara 12 sena ta' skandli ma fadallux fejn idur u ma jistax jagħti direzzjoni lil pajjiż.